L-avukat Tonio Azzopardi ressaq protest ġudizzjarju fil-Qorti Kostituzzjonali biex jattakka l-kostituzzjonalità tal-att dwar il-protezzjoni tal-embrjuni kif se jkun emendati tlieta filgħaxija. Dan ġie żvelat l-ewwel mill-ġurnal The Malta Independent ftit sigħat qabel il-Parlament minn kien mistenni li b'vot tal-Gvern jgħaddi emendi għal din il-liġi bil-konsegwenza li jiġi introdott l-ifriżar tal-embrjuni f'Malta. Fil-protest ġudizzjarju li ressaq l-avukat Tonio Azzopardi qal li l-ifriżar tal-embrjuni imur kontra dritt tal-ħajja kif garantit bil-Kostituzzjoni u partikolarment kontra l-artiklu 33 tal-Kostituzzjoni kif ukoll l-artiklu 2 tal-Konvenzjoni Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem. Skont The Malta Independent jekk il-Qorti Kostituzzjonali tilqa' talba tal-avukat Azzopardi, il-Parlament Malti jista' jkun sfurzat jerġa' jikkunsidra l-kwistjoni. Fil-protest ġudizzjarju li kien indirizzat kontra l-Avukat Ġenerali, l-Avukat Tonio Azzopardi qal li l-Istat għandu d-dover li jipproteġi d-dinjità tal-embrjuni u fuq kollox jipproteġi l-ħajja. Azzopardi attakka diversi elementi fil-liġi kif irrida il-Gvern, fosthom il-banek li fihom se jinżammu l-embrjuni friżati li skont Azzopardi mhux se jkunu xejn għar mod kif dawk b'interess fl-industrija tal-fertilità jagħmlu il-flus. L-avukat Azzopardi attakka wkoll il-mod kif l-emendi se jwaslu biex ikun hemm tfal li b'mod intenzjonat jitwildu mingħajr om jew mingħajr missier, peress li l-IVF bl-ifriżar tal-embrjuni jista' jsir minn ġenitur wieħed jew waħda. Din mhix l-ewwel darba li Azzopardi ħa passi simili. Fl-2016 u kien ressaq protest ġudizzjarju kontra l-introduzzjoni tal-Morning After Pill. Stratant il-protest ġudizzjarju mressaq mill-avukat Tonio Azzopardi ma niżel xejn tajjeb mal-Gvern li ħass li kellu jpubblika sqarrija biex jattakka l-avukat Azzopardi talli jagħmel dan il-pass. Stratant anke l-Fondazzjoni Life Network ħasset li fl-istess jum tal-vot finali kellha tagħmel appell lill-Gvern permezz ta' ittra indirizzata lid-Deputat Prim Ministru Chris Fearn biex tgħidlu li skont il-Kostituzzjoni ta' Malta ħadd m'għandu jiġi mċaħħad mid-dritt fundamentali tal-ħajja. Il-Fondazzjoni Life Network qalet li għalkemm il-liġi fosthom il-Kostituzzjoni ma tispeċifikax espressament milli ma stadju hija protetta l-ħajja, kien hemm każijiet mill-qorti li wrew li tarbija mhux imwielda wkoll għandha id-drittijiet. Fl-ittra tagħhom lill-Ministru Fearn il-Life Network Foundation ġabu eżempji oħra biex juru li l-liġi anki jekk b'mod indirett tipproteġi l-ħajja sa mill-konċepiment. Din il-liġi ser tħalli riperkussjonijiet u tpoġġi fil-periklu il-ħajja ta' ħafna embrjuni, temmet tajt l-istqarrija tal-Fondazzjoni Life Network.